Fl-2019 il-Gvern Laburista kien ikkommissjona studju fejn intqali li kien se jnaqqas it-traffiku. Iżda lum il-ġurnata il ministru responsabbli mit-Trasport Kris Bonet qed jgħid li tbassir ma setax prevedi dak li ġara. Ċewwe żieda fil-popolazzjoni. Nistgħu li dawn il-predictions huma vera? Issa bih tal-predictions x'in huma. Prediction stampa ta' dak il-ħin tax taħseb illi sa jiġri. U jiġru affarijiet, illi fil-moment il-li inti tkun għamilt dik il-prediction kapaċi illi għalteraw dak li kun Meta saru, per eżempju, u għafat maruf illi kena il-popolazzjoni ta' għana zdijedet. Sari għalli turi bitċari l-gvert tal-lejber ma pjana xfittu tul minkeja l-modell ekonomiku illi applika fuq pajizna u stess fl-ħar snin dik tal kwantità fuq il kwalità bżida zorbitanti fil-popolazzjoni. Mistoqsi minnet njus kif ma laqawx fil-popolazzjoni u għal-għal saħ illi ħatma basari l l-pandemija mbad għalli il popolazzjoni zdijedet minnħabba ma kienx imbassar iż-żieda fil-popolazzjoni fil-2017. Il-modell ekonomiku ħadem, hemm din narrattiva li rridu nbiddlu l-modell ekonomiku, tajjeb. Jekk dan il-modell ekonomiku. Il-modell ekonomiku ħadem xi li qed nistaqsik, qed nistaqsik jekk kienx imbassar fil-popolazzjoni fl-2017 bil-modell ekonomiku illi taħdmu. fil 2019 tajna bassar il covid dak li ġara dak li ġara ejja ħankunu, ħankunu trasparenti man-nies. Dak li ġara qabel l-2020 l-istudji kollha li saru, Int għandek diffikultà biex tintrasposi illum il-ġurnata. Għax il-Covid. Il-popolazzjoni ġiet minħabba l-Covid L-eżida fil-popolazzjoni ġiet għax hawn ix-xogħol. Mistoqsi mill-ġurnalisti kif se jkun qed l-problema qawwija tat-traffiku bonit sostna li għaddejn bi pjanijiet u strateġiji. Iżda metta li l-ebda ministru huwa se jsolvija waħdu u l-poplu jrid ikun lest jagħmel is-sagrifiċċji. Ara ma naħsbux illi ġej ministru partikolari u minnu u milli ma partitu mhux qed inkun partiġan fiha din illum jiena f'dan is li waħdu ħajamel hekk ħajsolvi l-problemi ta' traffiku Malta. Irdu namlu forse ċertu sagrifiċi illi ma' ne kontemplawomx, illi rridu n'umu fil-oddu forse l-lum il-karotza mus Intant wara il ftit tal-ġimgħat qabel elezzjoni ġenerali tal-2022, b'ħafna pompa, il-gvern der li kien kommess jibda investi fil-metro biex jaqleb pratikament is-sistema ta' vjaġġar f'pajjiżna. Kollox qed jindika il gvern se jkun qed jagħti għal ġemb Staqsejt ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri dwar il-metro u qalli biex nistaqsi lilek fiex wasalna bil-metro. Mela, il-metro hija ħaġa l-istess dik hija li tħabbret fil-passat, saru studji fuqha, Li konna sistema long term ta' kif għanna nevvjaġġaw, jien naqbel maħħamija fil-mija. Li ma naqbilx huwa Illi li konna sistema ta' trasport il-li l-investiment li terriki għedifija, sa' jġi parku btejom l-familji u l-ħaddim U fil waqt il ministru sejaħ s-soġġet tal-metro bħala fissazzjoni, wara il-li l-gvern faq mittaxi tal-poplu aktar minn 430.000 euro f-pompi u t Il-fissazzjoni fuq l-metro nas-se pwasa l-izmin il-li... S-soġġjoni ċer min 400.000 il ministru sa' li sitt darba fuq il-metro. Bonet taċċifem illi ekonomikament pajizna ma jiflaħx għal-investiment bħal dan. Ija tajba bis jekk ma ġibx il-pajiz għal Mod Motta investiment u ta' ekonomija xaħna dejjem ġibna l-ewel l-interessi tal-ħaddiema li kulħadd ikollu pagi tajbin u li kulħadd jgħix ta' il-pajjiż. Diskors mill-aktar surreali jekk kif fl-aħħar snin kellu l-inqas fil-paga fl europa kollha bil-persuni fil-riskiu ta' faqar aktar ikomplu jiżdiedu u bil-poplu qed jibqa' jinsisti illi qed jara serju fl-standard of living tiegħu.